F'Mejju tal-2019, meta saret l-allokazzjoni tal-art fiż-żona industrijali ta' Kordejn li tissemma fl-inkjesta pubblika, il-Ministru Mirjam Dalli kienet għadha membru parlamentari Ewropew fisem il-Partit Laburista u kienet qed tikkampanja biex terġa' tiġi rieletta fil-Parlament Ewropew. Hija spjegat dan waqt li kienet qed twieġeb lill-midja tal-Partit Nazzjonalista. B'dan juri biċ-ċar li l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech ma jafsow il-fatti hekk kif skontu il-Ministru Dalli kellha tirreżenja wkoll. Tajjeb, niċċara wkoll li fl-2019, meta saret l-allokazzjoni li tissemma fl-inkjesta pubblika, jien kont għadni membru tal-Parlament Ewropew. Il-Ministru Mirjam Dalli komplet tispjega li meta hi kienet responsabbli mill-Malta Enterprise daħlu n-numru ta' bidliet u konvinta li se jkompli jiżdied iktar xogħol fuqhom. Per eżempju, li jkun hemm il-ħtieġa ta' business plan u financial plan, meta jkunu qegħdin jiġu allokati ċertu proġetti, li jkun hemm due diligence fuq l-individwu, shareholders kollha involuti, u b'umiltà il-Gvern laqa ir-rakkomandazzjonijiet li saru u ħa impenn mal-ewwel li jimplementa dawk ir-rakkomandazzjonijiet. Dan bħala parti mir rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta Sofija li l-Gvern impenja ruħu li jwettaqhom kollha, dan anke fost oħrajn bit-twaqqif tas sottokumitat tal-Kabinett li tlaqqa l-ewwel darba l-ġimgħa u se jmexxi l qudiem l-implementazzjoni tal-inkjesta pubblika.